Fil-Gżira fit-tmiem din il-ġimgħa qed tkun iċċelebrata l-Festa tal-Madonna tal-Karmnu, festa f'żona turistika u anke f'żona li hija attiva b'ħafna nies għaddejjin mill-madwar, imma għas-sibt filgħaxija dilettanti li jieħdu ħsieb din il-festa ħasbu biex għal din is-sena jorganizzaw spettaklu differenti, nar sinkronizzat mal-mużika. Il-Gżira mhix magħrufa għal dan ix-show stan-nar. Imma għall-ewwel darba s-sezzjoni żgħażagħ flimkien mal-Kumitat Ċentrali sarittela dan ix-show bl-isem Firestorm of Music u nħeġġeġ lin-nies kollha biex jattendu. Nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, impossibbli nsemmi lil kulħadd u nawgura l-festa l-Gżirjani kollha. Għal din l-esebizzjoni se jkun hemm kollox 8 minuti ta' nar sinkronizzat mal-mużika b'mużika differenti. Musta jkun nar kif nafuh pas-soltu tal-blalen il-kbar, jgħidu bħal Roman Candles, ġifieri, nar li jista' jittella viċin in-nies li għad-distanzi li hawnhekk. Isegwi wara l-ispettaklu ta' nar tal-art bil-qofor tal-festa jintlaħaq għada bil-purċissjoni tal-Madonna tal-Karmnu mat-toroq tal-Gżira.